Mill-ġimgħa d-dieħla permezz ta' viż legali ġdid, pensjonanti li għandhom tul ieħor fosthom minn kirjiet, investimenti jew xogħol part-time mhux se jibqgħu ħallsu taxxa fuq dak it-tul. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela f'attività politika nħadd filgħodu fin-Naxxar fejn qal li wasal iż-żmien li l-pensjonanti jgawdu aktar mill-frott tal-ħidma tagħhom. Spjega li taħt ir-rati tat-taxxa ta' qabel, pensjonant seta' jeħel sa 35% taxxa fuq dan it-tip ta' tul. Iżda issa se jħallas 0 taxxa. Qal li din hija miżura ta' ġustizzja ma' min baqa' jaħdem jew faddal u investa tul ħajtu u li se twassal biex dawn jifrankaw eluf ta' euro fis-sena. Dwar l-aħħar żviluppi fix-xena internazzjonali b'tensjonijiet qed jiżdiedu, partikolarment dawk marbuta mal-Iran u r-reġjun tal-Lvant Nofsani, il-Prim Ministru qal li f'dawn il-momenti sensittivi il-Gvern qed jaħdem biex jipproteġi lill-poplu u lill-ekonomija u li l-uffiċċju tiegħu flimkien ma' dak tad-Deputat Prim Ministru qed jieħdu passi biex iġibu lura Maltin li nqabdu barra minn xtutna fil-pajjiżi affettwati. Dwar il-qasam tal-ġustizzja, Dr. Abela qal li t-tnejn il-Gvern se jressaq abbozz ta' liġi li jinkludi mekkaniżmu anti-deadlock marbut mal-ħatra tal-Prim Imħallef flimkien ma' emendi oħra biex tissaħħaħ l-istabbiltà tal-qrati. U akkuża li l-Partit Nazzjonalista li qed jikkontradixxi lilu nnifsu għaliex fil-kap jgħid mod u fil-kellim Nazzjonalista tal-Ġustizzja jgħid mod ieħor. Il-Prim Ministru qal li l-Oppożizzjoni qed taġixxi hekk għax il-Partit Nazzjonalista ma ġeddiċ u għadu qed jitmexxa mill-istess erba' min-nies u qed jinżamm ostaġġ ta' dawn l-istess erba' min-nies. Dwar il-Viżjoni Malta 2050 il-Prim Ministru ddeskrivija bħala kuntratt mal-poplu biex il-pajjiż jibqa' miex il qudiem. Spjega li din il-viżjoni hija mibnija fuq ekonomija b'saħħitha li taħdem għal familji, toħloq opportunitajiet ġodda u tinvesti fil-kwalità tal-ħajja, xprunata mir-rieda li rridu lil uliedna aħjar minna. Hawnhekk Dr. Abela refera l-qasam tal-housing u sema diversi miżuri ta' għajnuna li tal-Gvern fl-aħħar snin biex jgħin li żgħażagħ jixtru proprjetà. Qal li bejn l-2020 u l-2024 kważi 34,000 żagħżugħ taħt il-35 sena xtraw proprjetà u ħabbar li fil-manifest elettorali li jmiss se jkun hemm aktar miżuri marbuta mal-housing biex aktar familji u żgħażagħ ikunu jistgħu jsiru sidin ta' darhom. Bl-istess mod tkellem dwar iż-żieda ta' 15% fl-istipendji li ngħatat lil madwar 16,600 student din il-ġimgħa. Il-Prim Ministru ta' eżempju ta' kif familja medja b'żewġ tuliet li qed jagħmlu low u lej levels permezz ta' diversi miżuri flimkien bħal żieda fl-istipendi, it-tax cuts u trasport pubbliku b'xejn qed tifranka madwar 10,000 euro jew aktar fis-sena. Dr. Abela temm jgħid li l-prosperità ġdida tinkiseb moviment għaqli li jħobb lil Malta u li jkompli jimplementa miżuri konkreti li jtejbu l-ħajja tan-nies.